Rapporti f'diversi siti tal-aħbarijiet internazzjonali qed jgħidu li hemm possibilità li Malta tieħu l-240 immigrant abbord il-bastiment Lifeline li ilu 4 ijiem bejn sema u ilma f'nofs il-Mediterran. Il-Lifeline bħalissa jinsab ftit il-barra mill-kosta Maltija fuq ix-xlokk. Is-sit Reuters fost l-oħrajn qed jgħid li din il-mossa kienet konfermata mill-kelliem tal-Gvern Franċiż illi saħaq li l-aħjar soluzzjoni Ewropea kienet li l-bastiment jitħalla jidħol Malta u Franza tinsab lesta illi tibgħat tim biex ikun jista' jevalwa kull individwu abbord u jekk dawn ħaqhomx l-ażil. Madankollu il-Gvern Malti għadu ma kkonfermax l-aħbar. Għalkemm fi stqarrija intqal li hemm possibilità li jsir ftehim bejn xi pajjiżi illi lesti li jilqgħu għandhom uħud mill-immigranti abbord dan il-bastiment illi ilu jitlajja 4 ijiem. Dan hekk kif kollox jindika li sa issa hemm tal-inqas 4 pajjiżi illi aċċettaw li dan isir. Sa dan it-tant matul il-lejl saret operazzjoni ta' evakwazzjoni ta' immigrant minn fuq il-bastiment Lifeline. Il-bastiment Lifeline illi għandu madwar 240 immigrant abbord qed jitlajja qrib l-ibħra territorjali ta' Malta wara li ma segwiex ir-regoli internazzjonali tal-baħar u baqa' jbaħħar il-barra mill-lok fejn kien ġabar l-immigranti qrib il-Libja u Lampedusa. Fil-fatt, il-Gvern Malti qal illi mhux esklus illi jekk il-bastiment Lifeline jidħol fil-portijiet ta' Malta jisiru investigazzjonijiet u possibilment jittieħdu azzjonijiet speċifiċi tal-li l-bastiment naqas milli jobdi istruzzjonijiet illi ingħatawlu u li kienu skont ir-regoli internazzjonali tal-baħar. L-aħbar li saret operazzjoni ta' evakwazzjoni ta' immigrant minħabba raġunijiet mediċi ingħatat minn kelliem għall-Gvern matul il-lejl u filgħodu ġiet ikkonfermata anke mill-Forzi Armati ta' Malta permezz ta' stqarrija. Fil-jiem illi għaddew kienet se ssir operazzjoni oħra ta' evakwazzjoni illi madankollu aktar tard kellha tkun abbandonata wara li l-bastiment Lifeline qal illi ma kienx hemm bżonna. Sa dan it-tant il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal fl-iktar okkażjoni riċenti li kellu fil-Parlament illi se jkompli jagħti l-appoġġ lil Malta quddiem il-problema tal-immigrazzjoni fil-Mediterran u sostna li l-Oppożizzjoni lesta tajn lill-Gvern Malti biex issaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-Italja u dan kollu peress li Malta jeħtieġ tipproteġi s-sovranità u l-integrità tagħha.